Skont id-dikjarazzjonijiet tal-assi li ppreżentaw id-deputati Laburisti li kienu eletti għall-ewwel darba f'din il-leġislatura, is-sena li għaddiet ma kellhom l-ebda dħul. Dikjarazzjoni li diffiċli titwemmen. Meta mistoqsija minn dan l-istazzjon dwar kemm daħlu s-sena li għaddiet, Rebecca Buttigieg u Alicia Buġejja Sajd qalulna li mhumiex obbligati illi jgħidu kemm kellhom dħul, sempliċement minħabba l-fatt li sas-sena l-oħra ma kinux membri parlamentari. Jiena bħala persuna li ma kontx membru parlamentari m'iniex prekluża milli niddiskuti. Ma ġiet trasparenza. Jiena kont impjegata tal-gvern tiċċekkja l-iskala li kont impjegata fiha u tiċċekkja kemm kont dħul. Grazzi. Id-dħul tiegħi peress li jiena new cabinet member ma kellix għalfejn. Ġiet trasparenza qed nistaqsi. Jiena m'għandix problema, jiena kont direttur tas-sajt qabel ħaddin il-kariga u llum qiegħda segretarju parlamentari responsabbli mis-settur. Il-Ministru Jonathan Attard minnaħa tiegħu qalilna li d-dikjarazzjoni tal-assi ippreżenthom. Dikjarazzjoni ta' dħul tiegħi tpoġġew fuq il-meta tal-Kamra. Għalax x'inti tirreferi. Imma li naqas milli jgħid u li ma tax l-informazzjoni kollha ta' kemm kellu dħul is-sena li għaddiet. L-istess għamel is-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet, illi tenna li ma kienx obbligat illi jgħid kemm kellu dħul mill-professjoni tiegħu ta' avukat. Dikjarajt dak illi talbitni l-liġi. Mal-ġetti trasparenza. Għal-ġetta trasparenza kollox iddikjarajt ta' rigward ta' proprjetà jiena ngħix ġol-kera, ġur ma kellix proprjetà x'niddikjara, investimenti m'għandix, karigi ma kellix. Jiena qabel tħalt fil-politika fi-2021 minix obbligat li niddikjara x'konna nagħmel bħala avukat. Apparti dawn l-erba' deputati Laburisti ġodda kien hemm aktar ministri u segretarji parlamentari li ddeċidew li ma jiddikjarawx id-dħul tagħhom fosthom Endi Ellul, Elisin Zerafa Ċivelli, Kit Azzoparditanti u Ġottjana Bela.